Dawk li nsertaw fil-pjazzat, il-promenads, iż-żoni qrib il-baħar, ċentri turistiċi, tard filgħaxija u fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, setgħu josservaw ħidma intensiva ta' tindif u manutenzjoni f'diversi lokalitajiet, b'enfasi partikolari fuq żoni li matul dan il-perjodu ikunu iżjed popolari mal-Maltin u l-Awċin u mat-turisti. Ix-xogħlijiet inkludu l-ħasil tat-toroq u tal-bankini permezz ta' vetturi apposta, il-knies tat-toroq u l-pjazzezz, it-tindif u sanitizzazzjoni tal-kontenituri tal-iskart u t-tindif ta' monumenti u spazji pubbliċi oħrajn biex jinżammu f'kundizzjoni tajba residenti u turisti. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Gvern Lokali u Xogħlijiet Pubbliċi Emil Vassallo qal li d-Dipartiment jippjana birreqqa l-ħidma skont il-ħtiġijiet ta' kull lokalità, b'aktar risorsi jkunu allokati lejn dawk iż-żoni fejn tiżdied l-attività fis-sajf. Għalli l-operazzjonijiet għaddejjin lejl u nar minkejja li jintensifikaw matul il-lejl biex ikun hemm l-inqas kareġġ għal residenti u turisti. Jintensifikaw ħafna il-ħidma tagħhom matul is-sajf anke waqt li dawk fostna forsi jkunu bil-btajjel tagħhom u jieħdu naqra iktar break, il-ħaddiema tagħna anki fil-qilla tax-xemx ikunu barra jagħmlu x-xogħol tagħhom biex iżommu l-postijiet tagħna indaf. Waqt żjara li għamlet il-Ministru għall-Gvern Lokali u Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zarafa Ċivellija qalet li din il-ħidma hija essenzjali biex il-lokalitajiet Maltin u l-Awċin ikunu notfa, sikuri u attrajenti għal kulħadd. Saħqet li għalkemm il-ħidma tissaħħaħ matul is-sajf minħabba żieda fil-moviment ta' nies u turisti, l-impenn tal-ħaddiema jibqa' kontinu matul 12-il xahar tas-sena. Għalet ikun ma jmur Malta tattira viżitaturi ta' kwalità li jfittxu esperjenzi autentiċi u li għal daqstant huma importanti biex l-ambjent jinżamm fl-aqwa stat possibbli.